Ma llum ħanamlu blending tal-kuluri fej jidħol dekupax u fuq il-xaxen ruħom naqra ftit in-nies kif jiblendjaw ġiex kuluri flimkien. Ejja. Għani kolilek. Għattilek. Hello there! Mela, fl-episodju tal-lum ħankunu qegħdin nagħmlu blending tal-kuluri biex nitilfu it-tarf ta' din id-dekupax. Mela, bażikament id-dekupax din l-istampa ħadd tkun qiegħda tiddetta x'tip ta' kuluri ħankunu qegħdin nużaw fuq l-amar, ovvjament għażilni aħna din. Allura nimxu magħha. Li lestejna mill-aħħar episodju huma daw il-ġixpum li hawnhekk għamilnihom bin-napkin dekupax u r-raġuni bażikament biex inżommu wkoll mat-tema u mal-kuluri li għandna hawnhekk. Qudiemi għandi ħafna kuluri. Issa dawn il-kuluri qed nużhom jiena biex niblendja u ntellef it-tarf, ntellef il-karta milli tibqa' tidher. Issa, ovvjament, iż-żeba ħatkun qiegħda tidher minn fuq l-istampa, imma tinkwitawx għax imbagħad il-qudiem ħankunu qegħdin nagħmlu wkoll stenciling u raised stenciling biex inkomplu nidħlu fid-disinn tal-istampa. Mela, jiena ħankun qiegħed inkewwes hawnhekk qed nuża is-sage biex noħloq il-bażi il-ħadra li tidher ftit mitlufa fl-istampa. Għanuża like candy biex noħroġ naqra iktar ċar u qed ndaħħal il-kuluri kollha f'xulxin. Minn hawnhekk ħammur fuq l-Stone Rosy. Allura qed immur issa fuq il-beige. U mill-Stone Rosy issa ħammur għal fuq għal Funky Dora. Il-Funky Dora ħajkun il-kulur primarju li għażilna biex nagħlqu l-istampa biex nagħlqu l-amara. Mela. Hawnhekk kif tinnotaw qegħdin joħorġu il-kuluri f'xulxin u qed nirkeb ftit fuq il-karta. Ġifieri b'dak il-mod bl-istess pinsel qed indaħħal il-kuluri flimkien. U hekk qed noħloq tip. Jekk tinnotaw anke fuq il-karta hekk hawn kliem isu mitluf u dak ħanużaw anke bħala stencil. U hawn linji, allura jiena l-linji daw nibqa' miexi bihom muraw. Issa mela minn hawnhekk għandna l-aħdar li użajna ħanitilfuh ftit. Aw pupa, ejja sabiħ ejja. Colors. Issa hekk qed nerġa' bil-Funky Dora biex intellef da, iva l-Funky Dora jogħġbok. Nerġa' nużaw ftit il-Wise Old Sage u hekk qed indaħħlu l-kuluri kollha flimkien. Issa ovvjament irridu noqogħdu attenti x'tip ta' pniesel nużaw. Jiena qed nuża pniesel żgħar u pniesel naqra iktar wisajn. Issa daw il-wisajn qed nużaw jien biex inkun nista' noħloġ id-daqqiet kif irrid jien, bażikament biex jibqa' joħroġ l-effett anke ta' taħt il-karta. Issa like candy. Ftit Stone Rosy. U hawnhekk ħanużaw ukoll mela pinsel kif inhu neħħulu ftit minnu u għandna qudiemna il-kulur li huwa nougat. U ħanużaw ftit biex niġu viċin anka il-fjuri li għandna hawnhekk.
Se jekk tinnotaw hawnhekk fuq l-istampa għandna farfett. U hawnhekk ħdih ħanamlu ray stenciling ta' frifet ukoll biex noħolqu effett ta' 3D. Mhux biss stencil biss, ġifieri ġast kemm qegħdin taraw l-istampa, ma il-farfett meta inti tmur fuq il-bieba ħataraħ imqabbes. Se jekk tinnotaw il-Funkidora huwa ftit iktar ċarm il-kulur li għandna fuq l-istampa. Dak ma jimpurtax għax imbagħad f'episodju ieħor ħankunu qegħdin nagħmlu wkoll il-waxing. Ġifieri aħna kif nistgħu nagħmluha tidher naqra iktar antika bħala amara, imma fl-istess ħin ukoll kif nibblendjaw kollox flimkien. Kif qed tinnotaw, iż-żeba peress li għadha friska, il-kuluri jistgħu jidħlu iktar faċilment ġo xulxin. Allura jiena qed nipprova kemm jista' jkun b'dan mod jiena l-istampa qed inkabbarha mhux qed inħalliha biss il-qies li għamilna. Issa hawnhekk ħanerġgħu mmorru fuq dawn il-kuluri u ħanerġa' nuża il-nougat hawn l-isfel. U fuq il-nougat ħanuża ftit eye candy. Mela daw il-kuluri li jien qed insemmi ovvjament huma l-kuluri kollha mir-ranges tal-French Chic Furniture Paint. Biex ma tkunux qegħdin taħsbu li jiena mort nixtri il-nougat u qed nisbuħ bih. Mela b'dan il-mod nistgħu nibqgħu għaddejjin. Issa, hawnhekk qed nimsaħ ftit it-trufijiet u r-raġuni hija jekk id-daqqa tal-pinsel tintelef ftit iktar. Mela fejn tidħol l-istampa, ħanieqaf ħanurikom issa teknika żgħira ta' kuluri kif nistgħu nibblendjaw il-kuluri flimkien. Mela, għandi 3 tibnizel, 2 żgħar u wieħed naqra ikbar. Li ħanagħmel ħanaqbad dil-biċċa tal-kexxuna hawnhekk u ħandaħħal żewġ kuluri f'xulxin. Mhux ħajkunu l-kulur li ħajidher fl-aħħar, imma mbagħad fuq ħankunu nistgħu nagħmlu il-crackle u joħroġ il-kulur minn hemmhekk. Taħt il-cracks ħajkonna dawn il-ġiex kuluri li qegħdin nibblendjaw bħalissa. Mela, ħanaqbad. Hawnhekk għandi kulur. Dan il-kulur huwa id-dusky blush li huwa roża fuq stil antik. U miegħu ħandaħħal il-Wise Old Sage. Mażranet. Dawn il-kuluri hawn. Issa bil-pinsel naqra ikbar kull ma ħanagħmel ħanimxi u ndaħħal il-kuluri flimkien. Tajjeb, mela x'għamilna llum? Badna ftit kuluri biex nibblendjaw mat-tarf tal-karta u għamilna blending ta' ġiex kuluri ġo xulxin. Mela, darb'oħra ħammorru fuq il-crackle. Ġifieri ħataraw din lesta u nagħmlu l-kuluri għal taħt biex imbagħad noħolqu l-effett tal-crackle. Saħħa!